Qed jissaħħu s-servizzi tal-podjatrija fiċ-ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż. Dan kemm bir-riżors uman u anki biż-żieda fl-investiment fl-apparat. Il-kliniċi żdiedu minn 3 għal 4 u għalhekk żdiedu l-appuntamenti, pass li laħaq mad-domanda għal dan is-servizz. Biex bejn Jannar u Awwissu ta' din is-sena saru l-fuq minn 56,500 appuntament. Id-Dipartiment tal-Podjatrija jimpjega 42 professjonist li bejniethom jagħtu servizz fiċ-ċentri tas-saħħa kollha kif ukoll fl-isptarijiet. Fost oħrajn fiċ-ċentru tas-saħħa f'Raħal Ġdid saret ħidma biex jissaħħaħ dan is-servizz. Waqt żjara li għamel il-Ministru Chris Fearn kien spjegat li nxtara apparat li analizza l-mod kif wieħed ipoġġi saqajh waqt il-mixi u dan permezz ta' pressure mat ġdida. Sar investiment f'apparat ieħor li jkejjel issieq biżjed preċiżjoni kif ukoll inxtraw qatt ta' strumenti ġodda biex jinqataw id-dwiefer. Fearn qal li dan qed isir biex is-servizz li jingħata lill-pazjent ikun tal-ogħla livell. Namlu dana biex nkunu nistgħu nofru żied servizzi, mhux biss billi nżidu l-infrastruttura, nżidu l-equipment bħalma għamilna llum, imma anke billi qegħdin nżidu professjonisti u l-ħaddiema li jaħdmu fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna ħalli pazjenti tagħna dejjem ikollhom l-aħjar servizz possibbli mingħajr dewmien u b'livell ta' servizz għoli. Jekk żdiedu l-apparati, il-kliniċi u l-appuntamenti l-istess nistgħu ngħidu għas-sigħat. Is-sigħat ta' ftuħ tal-kliniċi tal-podjatrija fiċ-ċentri tas-saħħa ġew estiżi għal 44 sigħa kull xahar, dan billi jsiru sessjonijiet wara nofsinhar kif ukoll filgħaxija fiċ-ċentri tas-saħħa ta' Ħal Qormi, tal-Furjana, Raħal Ġdid u tar-Rabat.